Kif ninsabu ftit aktar minn xahar il-bogħod mill-bidu tas-sena skolastika ġdida, jinsabu fl-aqwa tagħhom it-tħejjijiet ta' trasport b'xejn tal-iskejjel kollha f'Malta u f'Għawdex. Wara l-ewwel sena li fiha 99% tan-nies inqdew b'servizz b'xejn b'investiment tal-Gvern ta' 25 miljun euro, iż-żieda tal-vetturi rreġistrati fl-iskemi ta' trasport b'xejn hija waħda qawwija. Kien ġenerali kemm fuq iskejjel tal-Istat kif ukoll fuq is-servizz tal-iskejjel indipendenti u tal-Knisja, bl-informazzjoni li għandna f'idejna sal-lum il-ġurnata diġà nafu li għandna madwar 120 vettura ekstra li rreġistraw għal dan l-iskema ta' trasport b'xejn. L-operaturi ta' trasport li varjaw minn dawk bil-vannijiet u l-coaches huma mqasmin f'żewġ skemi separati, dik ta' trasport b'xejn għall-iskejjel tal-Istat u dawk għall-iskejjel indipendenti u tal-Knisja. Jane Caruana li tamministra trasport u l-loġistika kollha li tiġi ma' dawn iż-żewġ skemi li qed iħallu ma' 800 euro fil-bwiet tal-familji, spjegat kif għad hemm l-applikazzjonijiet miftuħa trasport b'xejn, iżda appellat biex ħadd ma jħalli għall-aħħar. U l-applikazzjonijiet huma miftuħin sal-aħħar tax-xahar, ġifieri nappella lill-ġenituri biex jekk għadhom ma applikawx jitlu fil-website tagħna u japplikaw u jekk għandhom bżonn xi għajnuna għall-applikazzjoni jistgħu kemm jiġu hawnhekk il-Ministeru tal-Edukazzjoni ġewwa l-Furjana, il-one-stop shop tagħna, jew nkella jistgħu wkoll jikkuntattjawna bit-telefon u nkunu nistgħu ngħinuhom fil-proċess tal-applikazzjoni. Filwaqt li spjegat li l-awċin jistgħu jmorru fil-kolleġġ tar-Raba ta' Għawdex, il-ġenituri ta' tfal li jattendu fl-iskejjel indipendenti u tal-Knisja wkoll iridu japplikaw iżda b'mod differenti. Il-ġenituri jistgħu jiġibu l-informazzjoni ta' min huma dawn l-operaturi li huma llum il-ġurnata parti mill-iskema billi jidħlu fl-istess website tagħna u hemmhekk ikun jistgħu anki jażlu l-iskola li ħajattendu t-tfal tagħhom u jaraw li huma l-operaturi li ħajkunu qegħdin joperaw vjaġġi direttament ma' dik l-iskola. Id-domanda s-servizz ta' trasport b'xejn għall-iskejjel għadha tikber u l-operaturi li diġà qed jagħtu semhom fl-iskemi ta' ħarsu lejha bħala opportunità biex jespandu u jinvestu aktar fl-operat tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.